Nsellmilkom inna ftit ma nintaqgħux veru. Però illum nixtieq l-ewwel qed ngħidulkom il-paċi magħkom u mal-familji kollha tagħkom. Illum kont qiegħda nirrifletti hekk. Ħassejt li għandi nixxerja di għax tagħmlilna ħafna ġid. Kont qed nirrifletti fuq Salm 39 li tgħidlek hemm frażi fiha tgħidlek bħal dell jgħaddi kull bniedem. Imma però aħna nafu x'veru, m'aħniex se nispiċċaw fil-qabar, imma se mmorru ingawdu dak li ħdimna għalih. Iva, xi mument jew ieħor se nsibu lilna nfusna fil-kju tas-sema biex niltaqgħu mas-Sultan maħbub tagħna ħalli jidaħħalna fis-saltna tiegħu. Ejjew nisimgħu din l-istorja ħelwa tagħmilna kuraġġ ukoll li turina kemm verament dan is-Sultan tagħna ma jitlobx minna affarijiet kbar biex nakkwistaw is-saltna. Imma affarijiet umli u sempliċi, però importanti, magħmulin bl-imħabba. Mela, nisimgħu l-istorja li jisimha fil-kju tas-sema. Kienet għexet ħajja sempliċi u moħbija qatt ma kienet deret fuq it-television, qatt ma kienu intervistawha, kienet iż-żewġet żgħira u ħajjitha kollha qattata tieħu ħsieb il-familja u d-dar. Ta' 81 sena kien ilha ċens, jiġifieri mietet. Issa sabet ruħha tistenna fil-kju tal-erwieħ biex tidher quddiem l-imħallef divin li bil-qiegħda fuq it-tron glorjuż tiegħu kien qed jifret it-tajbin mill-ħżiena bħalma ir-raj jifret in-naċ mill-mod vera. Il-folla kienet enormi, imma bil-mod il-mod rid tisma' dejjem iktar b'vuċi ċara tal-imħallef li kien qed jaqta' s-sentenza. Hekk pereżempju semgħatu jgħid lil wieħed, inti waqaftejni meta weġġajt f'dak l-inċident ta' traffiku u ħadni l-isptar. Idħol fis-salta tiegħi. Lill-oħra qalilha, inti sliftni l-flus mingħajr imax meta mietet lill-mara u kont ninsab fil-bżonn. Idħol fis-saltna tiegħi biex tirċievi l-premju tal-ħajja ta' dejjem. It-tielet wieħed qallu, inti mort l-Afrika hux biex bħala tabib tfejjaq ħafna nies u b'hekk għentni nagħti lura it-tama lil ħafna persuni. Issa ħaqqek tgħix għal dejjem miegħi fil-ġenna. Idħol. U bl-istess mod kellem lil daw kollha li kienu qabilha fil-kju lil din mara. Il-mara meta semet dawn il-ħwejjeġ inħasdet bil-kbir u pruvat tiftakar f'xi episodju f'ħajjitha fejn kienet għenet b'xi mod lil xi ħadd. Imma minkejja l-isforzi kollha tagħha ma ġija xejn f'moħħha. Ippruvat tiżgiċċa mill-kju biex tal-anqas ikollha ftit ċans taħseb naqra. Imma l-anġli li kienu qed iżommu l-ordni fil-qorti tas-sema ma ħallewhiex. Issa kien kważi imislila u l-mara bdiet titried bil-biża'. F'qalbha bdiet tgħid, issa x'xaqta, żgur li ħajjitkaża bija u jitfani l-infern tal-ħajja miżera, attenti x'inhi tgħid, tal-ħajja miżera u inutli li jgħext. Issa ma kien fadal ħadd bejn il-mara u l-imħallef, sabet ruħha wiċċ imwiċċ miegħu u l-mulej l-imħallef ġus qalilha bit-bissima fuq fommu,
inti għaddejt lill-qomos, inti biddilt lin-nepis, inti mort tixtrili, sajjartli. Ta' dan kollu u ta' ħafna affarijiet li inti ħsibthom miżeri u inutli li għamilt mal-persuni ta' madwarek, ejja gawdilena tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien miegħi u ma' kull min għandi fil-ġenna. U eżis intom li qegħdin tisimgħu. Nistgħu inqattaw ħajjitna namlu opri kbar u tal-aġeb li jġelu lin-nies ta' madwarna jitkellmu fuqna. Imma jekk dawn l-opri namluhom biss biex nidru nkunu tassew qed naħlu ħajjitna. Min-naħa l-oħra nistgħu, importanti dan li ġej, min-naħa l-oħra nistgħu inqattaw ħajjitna namlu l-iktar affarijiet umli u sempliċi, imma jekk namluhom bimħabba u għall-akbar glorja ta' Alla, allura il-premju li jkun ħaqna meta nidru quddiem l-imħallef ġust ikun tassew kbir. Affarijiet sempliċi u umli. Ġifieri inti l-nanniet li qegħdin teħdu ħsieb it-tfal ta' wliedkom. Intom li qegħdin tmorru għax-xogħol u tagħmlu kollox kif suppost. Inti li qiegħda ssajjar u ddawwar inti li inti marida issa. Imma qed issofri bis-sabar. Inti għamel kollox bil-imħabba u taf żgur li diġà għandek il-premju lest għalik hemmhekk. U allura kif se nispiċċaw issa? Insejħu lill-Omna Marija u lill-Anġlu Kustodju tagħna, kellmuh lill-Anġlu Kustodju. Lil Madonna nitolbuha tkun il-kumpanja tagħna fil-ħajja tagħna. Fl-istess ħin nixtieqkom hekk tagħmlu mumenti ma' Ġesu li mhuwiex il-bogħod kif naħsbu qiegħed hemm fuq fis-sema. Le, qiegħed tant preżenti, qiegħed ġo fik. Qiegħed ġo fik. Kellmu, idħol mitħla tiegħu u tinduna il-faraġ u l-paċi li jtik f'kull ċirkostanza. F'kull ċirkostanza. Id-dialoga miegħu. Ara issa stess. Kellmu qiegħed hemm. Jistennik kompan mimli mħabba. Tiddisappuntax għax qed jistennik jekk qed tismani dan Ġesu il-Qaddis tagħna mimli mħabba qed jistennik tiddialogu miegħu anke ftit minuti. Qiegħed hemm. Nispiċċa billi ngħidlek il-paċi miegħek u mal-familja tiegħek.